Malta se tkompli titkellem fuq ir-riżultati ta' tkabbir ekonomiku li qed tesperjenza u se tkompli titkellem dwar il-ġid li qed jiġi lejha u dan bħala mod ta' kif il-pajjiż qed iħares il quddiem. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza attività politika f'Birkirkara l-ħadd filgħodu, fejn beda billi wera sodisfazzjon għal mod kif għal darb'oħra aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu bħal Fitch u Moody's qed jirrikonoxxu l-istabbiltà ekonomika ta' pajjiżna. Dan jirrifletti l-viżjoni ta' Gvern Laburista li l-qofol tiegħu hu li jqassam il-ġid li ħoloqu stess b'mod xieraq u li kull persuna li tiflaħ taħdem ikollha dan iċ-ċans. Il-Prim Ministru qal li dan it-tkabbir ekonomiku huwa bżonjus biex il-pajjiż ikun sostenibbli għas-snin illi ġejjin. Aħna jekk ikun hemm l-irjaħat tal-ekonomija li jkunu qegħdin jonfħu, aħna mhux nippruvaw nidħlu għall-irdoss ta' xi ħajt li jista' jispiċċa mbagħad jaqa' fuqna, imma aħna rridu nkunu bħal dak il-baħħar li meta jara r-riħ jiftaħ il-qluħ u dak ir-riħ jaħkmu u jipprova jużah sabiex jimxi iktar il-qudiem. U dak illi qegħdin nagħmlu aħna bl-ekonomija ta' pajjiżna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa il-mod ta' kif pajjiżna jista' jsir sostenibbli. Il-Prim Ministru Muscat fakkar li dan huwa gvern li qatt ma ddejja imur barra minn xtutna biex iġib kemm jiflaħ xogħol lejn pajjiżna. Ma kienx biżżejjed imma għamilna u ħadna miżuri oħra. L-ewwel nett ħeġġiġna u tajna inċentiv bla preċedent biex l-iktar settur fil-soċjetà tagħna li ma kienx jaħdem, in-nisa, jingħataw inċentiv illi jkunu jistgħu jkomplu bil-karriera tagħhom. Dan għall-kuntrarju għas-sitwazzjoni ta' ftit ta' snin ilu fejn l-ammont ta' nisa jaħdmu f'Malta kien fost l-agħar fl-Ewropa minkejja li aktar minn nofs l-istudenti fl-università kienu nisa. Iżda kien gvern Laburista li qara fil-potenzjal tan-nisa fuq il-post tax-xogħol. L-istess bħalma qara fil-potenzjal ta' eluf ta' żgħażagħ li għandhom ikunu mħeġġa jħarsu l-quddiem lejn oqsma ġodda għall-karriera tagħhom. Qed jgħidulhom mill-Malta Enterprise idħlu fil-kors tal-avjazzjoni fejn titgħallmu l-iskill is-sena tat-tiswija fl-ajruplani u jekk tidħol għal dal-kors pratikament għandek job ċert fl-aħħar. Ejduli intom f'liema pajjiż tad-dinja li t-tfal tagħna ngħidulhom idħol f'dan il-kors u jekk tissodisfa l-kriterji. Jekk tgħaddi mill-eżamijiet, il-ġob tiegħek assigurat mill-lum. Huwa refera wkoll għal sem il-ħaddiema barranin fl-ekonomija tagħna. Il-Prim Ministru spjega li pajjiż ma jistax ikabbar l-ekonomija mingħajr ma jilqa' l-isfidi tagħha. Fakkar kif ħaddiema barranin li jaħdmu u jħallsu bolla lill-gvern se jkunu qed iħallu aktar flus fil-bwiet tal-familji biex igawdu. Hawnhekk tidħol il-kwistjoni ta' żvilupp sensibbli. Dan il-gvern sallum il-ġurnata ma għamilx bħal l-ebda gvern ieħor, nara huwa l-unika gvern illi ma żidx b'ċentimetru il-konfini tal-iżvilupp. Kull gvern ieħor qabilna żied il-konfini tal-iżvilupp. Ara kemm tisimgħu fuq ODZ u mhux ODZ. Dan huwa gvern illi l-linji ta' żvilupp l-aħħar li ċaqalqu fl-2006 taħt gvern nazzjonalista. Kull gvern fl-istorja ċaqlaq il-konfini tal-ODZ, dan huwa l-unika gvern li dak il-konfini ma ċaqlaqhom ċentimetru. Fuq kollox ma naqax milli jerġa' jtenni l-importanza tal-elezzjonijiet ta' Mejju illi ġej. Ħeġġa kbira li nżommu saqajna mal-art, mhux naraw in-nies dubbin, mhux b'xi mod jew ieħor nibdew naħżu iwa easy m'hemm xejn faċli fid-dinja. U jien dan huwa l-appell tiegħi lil kulħadd. Nibqgħu ma' qudiem man-nies, nibqgħu ħaġa waħda qalb in-nies, nibqgħu inħossu il-pols tal-poplu biex b'tali mod verament nagħmlu minn Malta tagħda suċċess għal kulħadd. Grazzi ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.